Il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi assigura li l-Kumitat tal-ħatriet ta' ġudikanti ġodda qed jifli b'mod mill-aktar strett l-applikazzjonijiet u li dan mhux qiegħed iservi ta' rubber stamp kif ħasbu xi wħud. F'ċerimonja tradizzjonali tal-ftuħ tas-sena forensi, il-President tal-Qorti qal li l-kontroversja dwar il-ħatriet tal-ġudikanti mhix xi ħaġa tal-lum. Biss iżda sostna li l-ġudikatura tagħna għandha tradizzjoni tajba minkejja li kellha problemi li wkoll ħarġu fil-beraħ. Dan il-Kumitat qed jifli b'mod aktar minuzzjuż l-applikazzjonijiet. Mhuwiex qed iservi li forsi ħasbu xi wħud ta' rubber stamp. Dan il-kontra għandna l-effettività numru. Il-Prim Imħallef kellu wkoll kliem ta' twissija għal membri tal-ġudikatura u saħaq fuq il-prinċipju sagrosant li l-liġi għandha tkun osservata minn kulħadd. Sostna li jekk il-liġi ma tkunx f'waqta jew għadda żmienha għandha tinbidel u mhux tinkiser. Din ma tkunx forma ta' intellettwali meta niddeċidu aħna x'għandha tkun il-liġi. Kif dan huwa prinċipju applikali japplika ħadd ħadd m'għandu dritt jiddeċidi li hawn il-liġi għax forsi il-liġi mhux ġusta. Il-Prim Imħallef irrefera wkoll dwar każijiet deċiżi mill-Qorti ta' Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu u xejjen dikjarazzjonijiet li saru fost oħrajn minn imħallef emeritu meta ddikjara li dawn regolamenti jbidlu jew jaqilbu sentenza tal-qrati tagħna. Bi kliem ċar għalhekk. Da mhux minnu. Ħafna mill-atti li jsiru fi Strasburgu dwar sentenza ma fih il-qorti tagħna ikunu dikjarati inammissibbli. Ġifieri lanqas biss jistoppilhom diskussjoni. Saħansitra semma kif żewġ każijiet il-Qorti Ewropea bidlet il-ħsieb tagħha u mxiet mal-veduta tal-Qorti Kostituzzjonali Maltija. Fit-tmiem id-diskors tiegħu, il-Prim Imħallef sellem lill-Imħallef Lorraine Schembri Orland li bdiet isservi fil-Qorti fi Strasburgu u lill-Imħallef Joseph Kuxkiri u l-Maġistrat Koppini li waslu biex jirtiraw minn fuq il-Bank tal-Ġudikaturi. Għaċ-ċerimonja tal-ftuħ tas-sena forensi attendew ukoll il-President ta' Malta George Vella, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Bank tal-Ġudikatura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.